Mijiet ta' ċiklisti u sewwieqa ta' muturi l-ħadd filgħodu ħadu sehem f'pellegrinaġġ mill-isbaħ li issa sar parti mill-kalendarju tal-Maltin u l-Awċin. Dan kif għall-okkażjoni tal-Festa tal-Madonna tal-Grazzja, bosta persuni jingħaqdu flimkien biex propju jimmarkaw dan il-jum. Kien fid-9 ta' filgħodu li ta' ċiklisti rħewla mir-Rabat fejn għaddew minn numru ta' lokalitajiet. Dan fil-waqt li bosta muturi jagħmlu tluq tagħhom mill-Mosta. Il-qofol intlaħaq f'Misra Ħaż-Żabbar fejn il-koll iltaqgħu flimkien u nataw merħba mill-isbaħ minn ta' persuni li kienu qed jistennewhom f'Ħaż-Żabbar stess. Mal-wasla tal-muturi u r-roti quddiem il-Knisja ta' Ħaż-Żabbar tal-ċipriet tar-raħal Dun Rodri Camilleri skont tradizzjoni birek il-folla preżenti b'ringrazzjament lill-Madonna tal-Grazzja li hija wkoll il-protettriċi tas-sewwieqa tal-muturi. Tkellimna ma' numru ta' persuni li ħadu sehem waqt dan il-pellegrinaġġ li qalulna għalfejn jieħdu sehem. Din is-sena l-ewwel darba li ħadd sehem jgħidu li esperjenza sabiħa u għalhekk tħajjart fil-fatt is-sena tal-limt ir-rota wkoll, ġifieri kollox l-istess ħin tal-limt ir-rota u ħadd sehem fil-pellegrinaġġ ukoll. Hija l-ewwel darba li ħadna sehem bil-mutur u ħadd sehem għall-esperjenza fil-verità. Xi ħaġa sabiħa, xi ħaġa li taqgħet in-nies fl-istess ħin, nintaqgħu l-ħbieb ukoll hawnhekk bil-muturi tagħna, naħdu ħsiebhom sena sħiħa u fl-istess ħin dan il-pellegrinaġġ jiservi għal xi ħaġa li d-delizzju nħobbu nagħmlu aħna. U ma l-iktar ħaġa importanti ovvjament l-iskop il-Madonna tal-Grazzja hija xi ħaġa sinonima magħna l-Maltin u fl-istess ħin tipproteġina u aħna ovvjament nroddu l-ħajr kuljum u kull moment. Devot tal-Madonna, għax tipproteġina tal-moturi u r-roti, protettriċi. Honestly, it's the first time for me and it's a very, very nice experience. I mean, something that you don't see usually. It's very, very, very nice. Hija xi ħaġa tradizzjonali tagħna Żabbarin li nkunu qegħdin nistennew ta' kull sena li tasal din il-ġurnata. Ta' spiss nieħu sehem, però kontinni xi sitt snin ma nerġa' nattendi l-pellegrinaġġ u kont looking forward ħafna. Bosta faħru din l-inizjattiva kif kull lokalità li ħadet sehem f'din it-tradizzjoni ratu numru ta' persuni li laqgħu lir-roti u lill-muturi waqt il-pellegrinaġġ. Numru ta' qdiet tal-armar anka Tella u Bnadar.